Kienu ħafna dawk li kritikaw kif ġimtella l-Malta Eurovision Song Contest ta' din is-sena, festival li ħafna jkunu qed jistennew sena wara l-oħra. Għall-ewwel darba fl-istorja, il-festival biex tintgħażel persuna li se tirrappreżenta lil Malta f'Mejju li ġej sar bħala programm televiżiv minflok b'udjenza bħalma kien isir qabel. Fost dawk li jurew id-dispjaċir tagħhom għal din id-deċiżjoni kien hemm laqda OGAE Malta huma qalu li l-festival prestiġjuż li tant huma kburin bih ġie relegat għal programm televiżiv mingħajr udjenza li kienet tagħti lill-artisti lokali pjattaforma tant sabiħa u eċitanti. Saħansitra anke l-kantanti f'din l-edizzjoni urew id-dispjaċir tagħhom li l-ispettaklu ma kellux l-udjenza tant meqjusa bżonjuża fosthom il-kantant Ryan Healy. Iżda minkejja dawn il-messaġġi ċari bi kritika kontra din id-deċiżjoni, il-Ministru responsabbli mill-PBS Owen Bonnici għalli diversi fatturi fosthom l-udjenza tista' xekkel il-livell li wieħed kien qed jistenna li joffri dan il-festival. Kien hemm ħafna elementi pereżempju li ma kienx hemm udjenza. Dal-punt tal-udjenza ġie indirizzat mill-istqarrija li ħarġet il-PBS fejn tkellmet fuq dan il-punt u nirreferi għal dak li qalet fl-istqarrija. X'kienet eżatt ir-raġuni? Mela, l-ewwel nett il-PBS spjegat il-ħsieb wara il-bidliet li saru fosthom biex jissaħħaħ il-livell ta' TV show, jiġifieri li jkun hemm essenzjalment programm televiżiv u jiġi ffukat f'dak is-sens u t-tieni nett li jissaħħu l-għajnuniet lill-artisti. U dan kollu Net News taqsal il-Ministru x'jaħseb dwar id-deċiżjonijiet tal-PBS li fl-ebda mument ma ċaħat li ma jaqbilx magħhom. Owen Bonnici ma jweġibx naqqas jekk is-sena d-dieħla il-festival u se jirritorna għal kif kien isir qabel. Is-sena d-dieħla pjan li jsir bl-istess mod? Naturalment daw deċiżjonijiet jieħduhom il-PBS, ma jieħduhomx il-Ministru tal-Ġurnata. Intant fl-aħħar ġimgħat il-PBS kompla jagħti iktar provi ta' diskriminazzjoni li qed wettaq wara li l-ebda kummenti ta' bdiewa ma tieħdux xandru waqt is-servizz tal-aħbarijiet meta saret il-protesta tal-bdiewa. Għal dan Owen Bonnici farfar kompletament. Jiena inħalli l-Kamra tal-Aħbarijiet tagħmel il-funzjonijiet tagħha tal-PBS b'mod tajjeb kif naf li qed tagħmel. Taħseb li kienet deċiżjoni tajba ġifieri ma ħadux kummenti tal-bdiewa? Waqt il-protesta tal-bdiewa. Għana ġanejlek, jiena bħala Ministru u jiena dinha xi ħaġa li għatta diversi drabi u nibqa' ngħidha. Mhuwiex posti li ngħaddi kummenti fuq x'jiġi rapportat, ma jiġix rapportat u kif jiġi rapportat. Kristin Mamo għal Net News.